Bosta msieħba soċjali f'pajjiżna l-qgħu bl-aktar mod pożittiv il fat li din il-ġimgħa l-Gvern ippubblika l avvis legali li permezz tiegħu il kuntraturi kollha li jaħdmu xogħlijiet ta' waqih skavar u bini jridu jkunu liċenzjati. l avvis legali ddaħħal fis-seħħ it lieta wara li l-Kummissjoni Ewropea approvat din il-liċenzja l ġimgħa l-oħra se jwassal biex mill-bidu tal-ġimgħa ddieħla jinfetħu l-applikazzjonijiet. Kontraturi attwali għandhom sal-aħħar Ottubru biex japplikaw inkella ma jkunux jistgħu wara dan il l Licenzja finali se tibqa' valida għal sentejn u wara trid terġa' tiġġeddet. Il-Kap esekuttiv tal-Kamra Negozji Zarumeti Ebigail Mamo fil-waqt li d-deskrifid din il-liġi bħala importanti għal pajjiżna għalet kif din se twassal biex il qoddim jibqa' jkun hemm titjib u tisħiħ tas-settur. Huwa moment importanti ħafna għalix jabżonjus ħafna din ħatkunet tkopri il-bazi li bħalissa għanna nuqqas malta Ġifiri, għanna dan il gap li dan l vis legali ħajkunet jimla. L-għadin nitkelmu li wieħed jirriti jirreġistra reġistra dan u għal-ewel fazi ġifiri din ħajkolla steps differenti fl-implementazzjoni tagħha. Wieħed jirriti jirreġistra reġistra jgħak jinti t jekk bini, jgħak jekk inti tħaffri jgħak jinti t l kompetenti tkun tara li inti taf tagħmlu dak ix li inti għandek l-iskills meħtieġa, l-kompetenza meħtieġa. Hawnhekk ġin notat kif permezz ta' dan kollu se tiżdied is-serjetà fil-qasam tal-kostruzzjoni u anke se jwassal biex f'kull fażi ta' xogħlijiet ta' kostruzzjoni jrid ikun hemm persuna bil-liċenzja li taf x'għandu jsir. Dwar dan tkellimna wkoll ma' Michael Kutajar mill-laqda tal-bennejja u kuntratturi liċenzjati li wkoll in-nota rieda tal-gvern li tisħiħ tal-industrija ma tiqafx ma din il-liġi ġdida iżda tibqa konsultazzjoni Din il-liġi tant mistennija jgħalina konsiderata bħala l ewwel pass <laughs> għal-konsolidazzjoni ta' din l-industrija. Aħna u kol grati ta' tal kolna parti minn min proċess ta' konsultazzjoni, infatti hemm numru ta' proposti li ressaqna ħna stess li ġew mill-quwa u ma l-lum ta' ġurnata nistgħu ngħidu li jifformaw parti minn din il-liġi. Lilin mill-liġi nemnu il-li jemżon u ukoll ta' talim kontinu sabiex verament intejbu l-industrija. F'kummenti ma' għan News din il ġemal l-Ministru għall-Pjanar u xolijiet publiċi Stefan għad so parti kien għalli din il-reforma ja' meħtieġa u maħsuba biex ikunem aktar responsabilta' u serjeta' fis settur tal-kostruzzjoni.